Hekk kif nhar is-Sibt il-poplu Malti Wawċi se joħroġ jivvota għall-Parlament Ewropew u għall-Kunsilli Lokali, surrealment il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jinsisti li dan għandu jkun vot għalih. Għalfejn għadek qed titkarrab għal mandat ieħor, din mhux elezzjoni ġenerali? Għandha importanza daqs elezzjoni ġenerali. Għaliex it-turija ta' fiduċja mġedda hija meħtieġa fil-kuntest. Imma it-turija ta' fiduċja għandha tkun lejn Ewroparlamentari mhux lejk bħala Prim Ministru? Hija fiduċja wkoll fil-ħidma tiegħi. Meta prova jaħrab il-kamera ta' Net News, Robert Abela tenna illi hu bħala Prim Ministru se jkun qed jaffaċċja sfidi kbar qudiemu u għalhekk il-vot ta' nhar is-Sibt huwa wieħed favur l-amministrazzjoni tiegħu. Dikjarazzjoni li xejjen ix-xogħol kollu li qed jagħmlu l-kandidati tiegħu stess li qed jikkontestaw għall-MPs. Sfidi li ġejjin qudiemna. Inti mhux tkun qed tikkontesta l-Ewroparlamentari. Qudiemna huma kbar u għaldaqstant il-vot ta' nhar is-Sibt iva u ntenni li iva huwa vot ta' fiduċja. Intant minkejja li darba wara oħra ġiet ddikjarati li d-dil tal-Gvern ma' Vital Su Stewart kienu qed fraudolenti u b'kollużjoni ma' membri għolja fit-tmexxija u minkejja li kien il-Gvern tiegħu li jkompla jħallas il-miljuni għall-investiment fl-isptarijiet li ma sarqat, Robert Abela njora totalment lil ġurnalisti meta ntalab jagħmel apoloġija fid-dawl ta' dan is-serq minn flus il-poplu. Nhar is-Sibt se nivvutaw għadek ma skużajtx ruħek li serqu l-miljuni l-Gvern Laburista. Xejn Riolo għal Net News.